Wara li dan l-istazzjon kien żvela li l-MP Laburista Alexa Saliba kien il-mażul ta' Joseph Muscat għal karika ta' deputat mexxej għal affarijiet tal-partit, issa ġie konfermat minnu stess permezz ta' post fuq Facebook li se jkun qed jitfa' n-nomina tiegħu għal din il-kariga, fl-istess waqt li se jżomm is-siġġu tiegħu fi Brussell. Aktar kmieni dan ix-xahar id-delegati tal-Labor deċidew li jbidlu l-istatut biex bekk membru parlamentari jew MP ikun jista' jikkontesta għal tali kariga. Bis-sorsi tagħna fiċ-Ċentru Nazzjonali jgħidu li kollox kien maħdum bit-silla u li l-Prim Ministru kellu jbaxxi rasu għal dan il-pjan. Din inbidla fl-istatut qed tieħu lil partiti Laburista lura għall-passat. Ironikament kien Roberta Bella nnifsu li neħja minn kif kienet biex issa reġa' mar lura minn dan kollu. Fl-aħħar ġimgħat Alexa Saliba kellu disgwit qawwi ma' Roberta Bella dwar il-fatt li ħalla lil Joseph Muscat jirkiblu l-karru elettorali. Dan wassal biex wara l-elezzjoni ta' Ġunju lil Saliba ma refalux siġġu fir-Rialto għar-rally li organizza l-Labor. Intant ħafna Laburisti ġenwini qed jistaqsu kif Alexa Saliba se jkun qed jaħdem fil-qrib ma' Bella bl-MP Laburista jisħaq li l-lejaltà tiegħu hija lejn il-mexxejja Laburista, inkluż Joseph Muscat. Oħrajn qed jirrimarkaw li huwa impossibbli li Alexa Saliba minn Brussell joħsib il-bżonnijiet tal-partit, tant li għad-delegati Laburisti hija ċara li fil-prattika se jkun Jason Mikallef li jieħu r-riżni fideh bħala delegat speċjali u allura it-tmexxija xorta tibqa' fidejn il-klikka ta' Muscat.